ta' kull sena fil-kalendarju annwali ta' pajjiżna, propju fil-ġimgħa l-kbira tiġi organizzata l-maratona ġbir ta' fondi bris Puttinu Cares. Lotijiet forma ta' donazzjoni qed imorru għal din l-organizzazzjoni sabiex tgħin pazjenti morda b'mart kwalunkwe billi jkomplu it-trattament tagħhom barra minn xtutna. Numru ta' persuni li fiqu jew għaddejjin minn dulur ta' dan il-mart jingħaqdu flimkien sabiex jgħinu f'din il-maratona u jwaslu l-istorja u l-messaġġ tagħhom lejn il-pubbliku Malti. Preżenti għal din il-maratona kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela fejn ħabbar li l-Gvern se jagħti donazzjoni ta' 50,000 euro mill-Fond tal-Kawżi Soċjali. Prim Ministru qed jgħidulna li għandek xi donazzjoni wkoll? Iva, mill-Fond tal-Kawżi Soċjali nippreżentalek is-somma ta' 50,000 euro. Dr. Abela tenna l-importanza tal-għajnuna mill-poplu Malti bil-pazjenti jiffukaw fuq il-kura tagħhom waqt li l-poplu Malti u l-Gvern jgħin b'mod finanzjarju. Il-Prim Ministru tem jgħid li danu jum ta' għaqda nazzjonali bilan li tejjeb il-ħajja ta' dawk li kollhom bżonn l-għajnuna. Jibqa' ottimistu, jibqa' pożittiv għax jaf li għandu l-aqwa kura illi qiegħda tistennih. U dak il-kobor ta' din l-inizjattiva nazzjonali f'ġurnata bħal dik tal-lum fejn il-poplu Malti wawġ qed jinġabar f'dal-jum ta' qda nazzjonali biex jagħti l-aqwa opportunità lil kulħadd li jista' jgħix ħajtu minkejja il-mart kiefer li jista' jaħkem lil bniedem. U dik hija sens ta' solidarjetà mbagħad ta' ġenerożità illi hemm f'dan il-poplu Awċi u Malti ngħid uniku da poplu illi kull meta jiġi msejjaħ biex jgħin dejjem iwieġeb l-aktar mod ġeneruż. Aktar kmieni kienet ukoll preżenti l-President ta' Malta fejn tennet li s-sawn veru mhux biss dak tal-ikel iżda li tiċċaħħad minn dak li inti trid u flok toffri euro toffri tnejn. Ikomplit li l-ħidma ta' Puttinu hija essenzjali biex tittaffa t-tuqol li jkollhom fuqhom il-morda. Il-President spjegat kif l-akkomodazzjoni lil dawk li jitilgħu Londra għall-kura mhix xi ħaġa addizzjonali iżda parti essenzjali mill-kura. Temmet b'appell għad-donazzjonijiet hekk kif jekk wieħed jagħti donazzjoni ikun qed jgħin lil dawk li jkunu għaddejn minn turufnament kemm fiżiku kif ukoll mentali kemm li għaddu minnu l-pazjenti iżda mhux inqas il-familjari tagħhom. Din il-maratona tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl u anke se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjon 1.